L-uffiċjali fil-korp tal-Pulizija ser jibdew jaħdmu ġimgħa ta' 40 siegħa u mhux iżjed ta' 46 siegħa fil-ġimgħa. Dan se jsir ġala darba jiġi ffirmat il-ftehim settorjali li wasal fit-tmiem li jiġi ffinalizzat. Ħabbar dan il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar waqt li kien qed jieħu sehem fuq il-programm Coverage fuq One. Min barra dan qal li l-ftehim settorjali mistenni jinkludi wkoll xi żidiet fl-allowances li jingħataw il-Pulizija. Kif jiġi firmat dan is-sectorial agreement, il-pulizija jibdaw jaħdmu ġimgħa ta' 40 siegħa. Daqshekk il-46 hour. Daqshekk il-46 hours. Dawk is-sections li nħabba l-esiġenzi tas-servizz jaħdmu iktar minn 40 siegħa ħajitħallsu overtime. Jien għalija da wieħed mill-benchmarks kbar. Fl-istess programm, il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia ħabbar kif ix-xogħol dwar l-assigurazzjoni tal-korp waslet fi stadju avvanzat ħafna. Il-Ministru Farrugia spjega kif din l-assigurazzjoni se taħdem b'mod simili bħal dik privata imma offruta mill-Gvern u tagħti kumpens għad-diżabilità li uffiċjali jista' jġarrab waqt il-qadi ta' dmirietu. Ssir evalwazzjoni kif ikun il-Gvern stess illi jinxurja il-ħaddiema illi jaħdmu maċ-ċivil u anka fuq il-bażi stess kif jaħdmu kumpaniji privati, il-Gvern ikun jista' jagħmel l-assessment bil-tobba tiegħu. Dwar il-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, il-Kummissarju iddikjara kif wara li tresqu 3 akkużati l-qorti, il-Pulizija intensifikat l-investigazzjonijiet tagħha. Mhux talli waqfet jew naqset, talli intensifikat aktar. Aħna rridu naslu biex il-każ ikun wieħed solvut kompletament. Nafu li qed naħdmu taħt pressjoni, nafu li qed naħdmu forsi wkoll taħt kritika, ma jimpurtax, aħna ħanibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħna u nemmen li naslu. Is-Sur Cutajar ħabbar ukoll li fix-xhur li ġejjin se tinbidel l-uniformi tal-Pulizija kollha għal waħda iżjed komda u moderna filwaqt li se jsiru 4 Police Regional Hubs madwar Malta u Għawdex sabiex il-poplu ikun moqdi aħjar daqs li kieku mar id-depow.